Il-minuta tibda issa. Mark Agius, surmas tal-mużika. Maestro, meta ddeċidejti li rrid tibni karriera fil-mużika inti? Ara, jena il-mużika kienet meta kont żgħir, jiġifieri trawwimt nisma' fuq Maestro Joseph Samut li kien dak li beda dik il-Grand Orchestra ta' Manuel, dak jiġi il-kuġin tan-nannu tiegħi. Kellu xogħol partikolari, ir-Requiem, u dejjem xtaqt li nisma' din ir-Requiem, jiġifieri niftakarni meta kont żgħir, nisma' fuq Joseph Samut u dejjem ngħid nixtieq nismagħha, nixtieq niltaqa' miegħu, so that's my earliest recollection. Surmast, għandek proġett li huwa għadu ġej fej biex aħna kollha kemm aħna nistgħu ngawdu t-talent tiegħek ukoll? Dan li Santella f'Ottubru, 18th u 19th October. Sa jsir Dara Mediterran, tiklu sħiħ huwa The Dickens The Mysterious Books, kollaborazzjoni ma' direttur artistiku tal-produzzjoni Lu Noir. Essenzjalment huwa il-kodba ta' Charles Dickens l-iktar li huma popolari. Charles Dickens ikun qiegħed joħlom u l-karattri tagħhom iseħħu fir-realtà waqt il-ħolm, jibdew jitħaltu minn storja għall oħra. Huwa spettaklu ta' sfin, però fih ukoll elementi ta' akrobazija, aerial dancing, puppetry, stilt walking, maġija, sa jkun hemm ġifieri wkoll. Għandu jkun spettaklu interessanti ħafna.